Ma nissamaw, nisfemu li aħna qed nitkellmu fuq il-budget u nuru lin-nies verament fejn qegħdin l-isfidi, min ħoloqhom dawn il-problemi, imma importanti illi n-nies ikollhom tama illi Partit Nazzjonalista illi l-Oppożizzjoni taf ċar kif kapaċi issolvi tittakilja dawn l-isfidi l-għanna qoddim. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija b'reazzjoni għal dak li qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fis-suppost tweġiba tiegħu lejn id-diskors ta' Adrian Delija. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal il-budget tal-ewwel ħiel ċar ta' gvern li tilef kull sens ta' bilanċ fil-waqt li diskors ta' Joseph Muscat konfermaħ għal kollox. Adrian Delija qal li l-Prim Ministru ma weġibx mistoqsija waħda mill-mistoqsijiet li saqsiet l-Oppożizzjoni dwar ir-rewwixta li qamet fl-aħħar jiem f'Ħalfar fejn il-poplu Malti inkwetat kien il-bieraħ u hekk baqa' illum. Dan apparti li ma weġibx għall-ebda mistoqsija li għamlet l-Oppożizzjoni dwar il-baġit. N-nies naħseb hemm barra illum jitilqu lilin mid-diskors partiġan. Jinteressom in sostanza dak illi għatien u dak il għal il-Prim Ministru. Materjalment, li m'għandu mis-sewwa. Fost ħafna suġġetti li reġa' indirizza l-kap tal-Oppożizzjoni qal li Joseph Muscat naqas milli femna x'sar mill-investiment ta' Stewart Healthcare fl-isptanijiet ta' Malta. Mistoqsi mill-ġurnalisti ta' Net News rigward dikjarazzjoni ċara li għamel il-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu lura fl-2013 li jeradika għal kollox il-faqar fid-dawl li mhux tal-li m'għamilx hekk tal-li minn madwar 88,000 fir-riskju ta' faqar dak iż-żmien illum dak in-numru żdied. Adrian Delija wieġeb hekk. Il-prinċipju għalkemm verament in-numru ta' persuni żdied anke kieku ma żdiedx. Il-weda kienet illi jeradika biex naqqas u laqqas biss hija kwistjoni ta' weda, irridu f'pajjiżna nifhmu illi l-pajjiż għandu obbligu, s-soċjetà għandha obbligu, partikolarment meta nkunu sejrin tajjeb, partikolarment meta l-infiq tal-gvern huwa iktar, partikolarment meta id-dħul tal-gvern huwa iktar illi naħsbu f'dawk li huma inqas ix-xurtjati. Adrian Delija temm jgħid li l-budget tal-gvern injora fost oħrajn lil middle class li mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u żidiet kontinwi fil-prezzijiet u lill-għalliema u l-edukaturi li qed iħossuhom immorbin u demoralizzati, lill-anzjani li se jibqgħu jitħabtu sabiex jaslu sal-aħħar tax-xahar u lis-self-employed. Al kontrarju, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhux biss qed tidentifika l-isfidi imma qiegħda toħroġ ukoll bi proposti għal ġid tal-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni għal pajjiżna fejn it-tkabbir ekonomiku, fejn kulħadd ikollu serħan il-moħħ għal għajxien diċenti, fejn kulħadd ikollu saqaf fuq rasu, fejn jgħod ixtaf u mhux lil min taf, fejn il-ġid li jinħoloq verament jasal għand kulħadd u fejn kulħadd iħossu kburi li huwa Malti, temm jgħid Adrian Delija.